It-tieni qari tal-kelma tal-Alla huwa meħud mill-Vanġelu skont Luqa, kapitlu 8. Ħanibdew minn vers 4. U x'ħin inġemmet ħafna nies u ġiet għandu mill-ibliet kollha u tkellem parabola. Wieħed li jiżra ħareġ jiżra ż-żerrija tiegħu. U hu jiżra xi żerat waqgħet mal-ġenb tat-triq u rtifsu u belgħuhom it-tjur tal-ajru. U oħrajn waqgħu fuq blata u malli nibtu nixfu għax ma kellhomx tira. U oħrajn waqgħu qalb ix-xewk u x-xewk kiber magħhom u ħanaqhom. U oħrajn waqgħu fuq art tajba u kibru u għamlu l-frott tal-mid-darba. U kif qal dan għajjat min għandu widnejn biex jisma' ħajisma'. Disċipli tiegħu staqsew billi qalu xi tkun dil-parabola. U qal lilkom moti li tarfu l-misteri tas-saltna tal-Alla, iżda lill-oħrajn bil-paraboli biex huma u jaraw ma jarawx, huma u jisimgħu ma jifhmux. Mela issa l-parabola hija din. Iż-żerrija hija l-kelma tal-Alla. Dawk ta' mal-ġenb ta' triq huma dawk li jisimgħu, imbagħad jiġi x-xitan u jieħu l-kelma minn qalbhom li ma jmorrux jemmnu jisalvaw. Dawk ta' fuq il-blat huma dawk li meta jisimgħu jilqgħu l-kelma bil-ferħ u dawn m'għandhomx għeruq li jemmnu għal xi żmien u f'waqt it-tiġrib jaqgħu. U dawk li waqgħu qalb ix-xewk huma dawk li meta semgħu telqu u nħanqu mill-ħsibijiet u mill-lana u mill-pjaċir ta' dil-ħajja u ma jwasslux frott sas-sajran. Imma dawk ta' fuq art tajba huma dawk li b'qalb onesta u tajba jisemgħu l-kelma u jżommuha u jagħmlu l-frott bil-perseveranza. Ebda bniedem meta jixel xema ma jattija b'xi ħaġa jew qiegħda taħt sodda, iżda qiegħda fuq il-gandlier biex dawk li jidħlu jaraw id-dawl. Għax xejn mhu moħħbi li ma jinkixifx, lanqas xejn moħħbi li ma jinarafx u jiġi fil-beraħ. Araw mela kif tisemgħu. Għax min għandu jingħatalu u min m'għandux jittieħidlu mqar dak li min għalih għandu. Imbagħad ġew fejn huhom uħutu u ma setgħux jaslu saħdejn minħabba l-ġemma tan-nies u xi wħud qalulu ommok uħutek qegħdin barra u jixtiequ jarawk. U wieġeb u qalilhom ommi uħuti huma dawk li jisemgħu l-kelma tal-Alla u jagħmluha. Ew nitolbu. Grazzi missier. Min qalb ngħidulek grazzi talli jogħġbok twasslilna l-kelma tiegħek. Dan jurina l-imħabba tiegħek missier, dan jurina l-bżonn tagħna. Aħna neħtieġu l-kelma tiegħek biex tallimna, neħtieġu l-kelma tiegħek biex tfarraġna, neħtieġu l-kelma tiegħek biex tiddireġina mulej. Dan inti tafu u għalhekk inti tajtna kelmtek mulej. Nirringrazzjawk minn qalbna anke dalgħodu li ġibna hawnhekk biex nisemgħu l-kelma moqrija u pritkata. Nitolbok tgħinna ħalli nisemgħu l-kelma tiegħek b'attenzjoni, nisemgħu l-kelma tiegħek b'qalb riċettiva li nirċevuha bħala kelma tal-Alla kif ta' bil-ħaqq. Tina moħħ li jiddixxerni l-verità, tina rida wkoll b'saħħitha li kif nindunaw li inti qed tgħidilna xi ħaġa aħna nobduha mulej. Nirringrazzjak u fl-aħħar nett nitolbok għall-unzjoni tal-Ispiritu tiegħek fuq il ħanitkellem u fuq kull wieħed u waħda minn ħut li ħajsemgħu biex il-kelma tiegħek tħalli l-frott li hi mibgħuta biex tagħmel mulej. U ta' dan nirringrazzjak. Amen. Tkellem għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. Tiftakru, din kienet il-tweġiba ta' Samuel meta Alla sejjaħlu personalment biex iwassallu kentu. U din għandha tkun l-attitudni xierqa ta' kull Kristjan lejn il-kelma tal-Alla. Din għandha tkun tkellem mulej għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. Għaliex ir-ruħ ta' Kristjan awtentiku tixxenna għall-kelma tal-Alla. Tixxenna. Fil-persuna li ingħatat il-qalb ġdida fir-riġenerazzjoni fit-twelid ġdid, hemm ġuħ u għaġġ
preżenti u kontinwu għas-smieħ tal-kelma tal-Alla. Ġew fihem din l-ngħida tkellem mulej. Tkellem l-ewwel nett għax irid nitgħallem. Tkellem għax irid nitgħallem. Id-dixxiplu vera irrid ikun mgħallem. Konxu li għad fadallu ħafna ħwejjeġ li għadu ma jafx. Żgur jaf illi ma tallimx kollox u fadal affarijiet jitgħallem. Ħasra kif xi wħud ma jridux ikunu malma, mhumiex teachable kif ngħidu, kuntenti kif jibqgħu kif huma, jafu biżżejjed. Forsi qablu l nfushom ma' 5 snin 10 snin oħra jgħidu issa kemm naf biżżejjed, ara xi progress għamilt. Jew forsi jibżgħu illi jekk jiftħu l-qalb tagħhom jew l-moħħ tagħhom għat-tagħlim tal-Alla, Alla ħajurihom u jgħallimhom xi ħaġa li tiskomodhom. Ħajurihom xi nuqqas ġdid li forsi mhumiex konxi tiegħu ma jridux jisemgħu, allura mhumiex lesti li jitgħallmu. Però l-Kristjan li ruħu jidha bil-ħaq ħajja, l-għajta tiegħu jitkellem mulej biex nitgħallem. It-tieni tkellem mulej ukoll għax nixtieq nkun igwidat. Ħafna drabi, tkom tafu, mhux faċli, tiddeċiedi x'għandek tagħmel vera, tajt nagħmel hekk jew nagħmel hekk biex noġob il-mulej, mhux minn ma jridx jagħti każ, tajt ngħaddi minn hawn jew ngħaddi minn hawn. Nieħu d-deċiżjoni jew l-oħra. U f'ċertu sitwazzjonijiet jekk ma nqogħdux attenti, nirriskjaw li nkunu mmexxijin jew mis-sentimenti tagħna, mill-emozzjonijiet tagħna u ma x'inhuma, jew minn xi ħabib, jew xi kollega li influenzana, jew mis-soċjetà, nirriskjaw il nieħdu d-deċiżjoni influenzati minn daw. Però mhux il-Kristjan ħaj, l-għajta tiegħu hija tkellem mulej għax għandi bżonn inkun igwidat. Neħtieġ id-direzzjoni tiegħek li tigwidali il-kondotta tiegħi, il-ħsieb tiegħi, l-għażliet tiegħi, l-prijoritajiet ta' ħajti. Tkellem għax il-kelma tiegħek neħtieġa biex tigwidani. Ukoll il-Kristjan li ruħu ħajja jitlob tkellem mulej għax neħtieġ il-faraġ. Kemm għandna bżonn vera nkunu ikkonfortati bil-kelma tal-Alla. Spiss nkunu mtaqlin, mafusin, u l-uniku komfort veru, l-uniku komfort effettiv li nistgħu nirċievu hija minn fomm il-Missier. Il-kelma minn fomm il-Missier permezz tal-Ispiritu Santu, li japplika l-kelma tal-Alla bħal balzmu fuq ruħna. Ta' bilħaq kelmtu hija meħtieġa biex issikked dawk it-tempesti li spiss insibu ruħna fihom, u dik il-kelma li tgħidilna u twassilna l-paċi. Il-paċi veru tal-mulej, mhux il-paċi kif taf tagħtih id-dinja. Mela tkellem mulej għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma' u l-mulej jitkellem, veru jew le, il-mulej qiegħed jitkellem u jindirizzana kif smajna regolarment kemm bħala ġema u anke individwalment. Imma aħna qegħdin nisemgħu, il-mulej jitkellem, imma aħna qegħdin nisimgħu. Żewġ tibniet kienu qed iħarsu lejn dik il-pittura famuża fejn Ġesu jidher għalmenu qiegħed iħabbat bil-fanal ma' bieb. Forsi wħud minnkom tafuha fittxuha hija waħda mill-pitturi famużi. U waħda mill-tfal qalet l-oħra daw kif mhux qegħdin jiftħulu. Kif mhux qegħdin jiftħulu. U l-oħra qaltilha forsi qegħdin fil-basement u mhux qed jisemgħuh. Forsi qegħdin fil-basement u mhux qed jisemgħuh. Il-mulej jitkellem però kemm il-darba aħna nkunu fil-basement forsi tal-egoizmu tagħna, aljinati bl-affarijiet tagħna, u allura ma nisimgħux. Franz Hafner jgħid hekk isimgħuha ħuti. Il-mistoqsija l-kbira illum mhix jekk Alla hux jitkellem, imma int qed tisma', int qed tisma'. Jeħtieġ nisimgħu l-kelma tal-Alla. U jeħtieġ nisimgħuha sew b'mod tajjeb. Nispera li konxi li daqskemm huwa importanti li jiena u inti nisimgħu l-kelma tal-Alla, daqshekk ieħor importanti li nisimgħuha sew, nisimgħuha tajjeb. Għaliex hemm mod tajjeb li tisma' u hemm mod ħażin li tisma', hemm smih li jħalli l-frott kif smajna fil-parabbola, u hemm smih li jħallik vojt. U ma tigwadanja u ma tibbenefika xejn minnu. Mela tista' tisma' u tkun imbierek u tista' tisma' u tkun misħud. John Preston jgħid hekk, kull pridka li nisemgħu jew tqarribna lejn il-ġenna inkella tressaqna qrib l-infern.
mhux ta' b'xejn sidna wissina dik it-twissija b'mod solenni li smajna. Attenti mela kif tisemgħu. Għax kull min għandu se jingħatalu aktar u kull min m'għandux se jitteħidlu min għandu saħansitra dak illi jidirlu li għandu. Għaliex kif qal tajjeb ċertu Puritan George Herbert, il-priedki huma xi ħaġa perikoluża. Huma xi ħaġa perikoluża. Għax ħadd ma joħroġ mill-Knisja wara li jkun sema' priedka l-istess kif daħal. Jew joħroġ aħjar, jew joħroġ għar. Kull priedka tibdlek, kull priedka tibdlek. Jew trattablek qalbek, jew twebbisilek. Jew issaħħek, jew iddajfek. Jew tanik, jew tfaqrek. U tafu x'jorbot jħoll id-differenza il-mod li inti tisma'. Il-mod li inti tisma'. U għalhekk tajjeb li nistaqsu lil nfusna mela orrajt irridu nisimgħu sew. Imma xi fisser dan? Kif jien nista' nisma' biex inkun smaj tajjeb, biex is-smieħ tiegħi jien nibbenefika minnu, biex ma jħallinix vojt taħt il-kundanna ma jbirikni. Kif ħanisma' sew? U naħseb l-aqwa tweġiba illi nsibu ta' din il-mistoqsija insibuha fil-katekiżmu twil ta' Westminster. Il-mistoqsija hija din. X'inhu mistenni minn dawk li jisimgħu il-kelma pridkata, mhux hekk irid nkunu nafu, x'inhu mistenni minna li qed nisimgħu il-kelma pridkata. U t-tweġiba hija din. Huwa mistenni minn dawk li jisimgħu il-kelma pridkata li jagħtu kasa b'diliġenza, preparazzjoni u talb. Jeżaminaw dawk li jisimgħu bl-iskritturi, jilqgħu l-verità bil-fidi, bl-imħabba, manswetudni u ħeġġa mentali bħala kelma talla, jimmeditaw jitħattu dwarha, jaħbuha fi qlubhom u jipproduċu l-frott tagħha f'ħajjithom. X'lista dik. Anki taqra, taqtalek nifsek veru aħseb wara kieku tiddeċiedi biex tpoġġi kollox fil-prattika. Imma jintaf x'ngħid nibda lili nnifsu ngħid lilkom irridu nieħdu smih ta' kelma talla bis-serjetà jew le. Jekk ħarsu madwarkom taraw in-nies li f'dak li jagħmluh b'ċertu serjetà. Ħarsu lejn in-negozjant, ħarsu lejn l-atleta, ħarsu. U waraw bliema impenn, bliema sagrifiċċju ġieli kbir jagħmlu l-affarijiet. Imbagħad inħarsu lejna Kristjani u ngħid kif qegħdin nagħmlu aħna l-affarijiet tagħna b'mod speċjali pereżempju din l-erja li qed nisemgħu l-kelma talla. Bliema impenn, bliema sagrifiċċju. L-aħwa jew nagħmlu sforz jekk qegħdin mitluqin jew nqumu mir-raqda u mit-telqa spiritwali ħalli nibdew nieħdu bis-serjetà. Jew jekk qed nieħdu bis-serjetà nieħduha aktar is-smieħ tal-kelma talla. U kemm biex dina fina meta tiġi mwassla ssib art tajba u tħalli l-frott kif inhu l-pjanu x-xewqa talla. Mela, irridu nagħtu kasa qrajna b'diliġenza, preparazzjoni u talb. Mill-Kristjani ta' dari kienu jenfasizzaw li smieħ tal-kelma talla mhuwiex eżerċizzju passiv, tkun qegħdin bil-qiegħda, però mhux passiv, imma aktarx jitlob minnek involviment attiv. Moħħok irid ikun attiv, mhux passiv, qiegħed hemm isek xi sponza bl-ilma ġejjek u ħadd assorbija mingħajr xejn, le, trid tkun attiv. Fil-fatt Salamun jgħidilna wkoll illi fl-Ekleżjasti qis riġlejk intu sejjer lejn dar Alla li tersaq biex tisma' u aħjar milli toffri sagrifiċċju tal-boroħ. Qis. Din il-preparazzjoni, din l-attività, famuż Tozer jgħid Alla jkellem lil dawk li jippreparaw ruħhom biex jisemgħu. U għall-kuntrarju, dawk li ma preparawx ruħhom biex jisemgħu huma se jisemgħu xejn. Avolja l-kelma talla qed tasal fudnihom kull nhar ta' ħadd. Din hija l-verità li tottalina. Prepara lek innifsek. Qabel tiġi s-servizz mhux għalfejn tagħmel xi siegħa twila, il-moħħok għajt fejn sejjer nagħmel x'inhu mitlub minni b'mod speċjali sejjer nisma' l-kelma talla.
allura nkun preparat. Toqgħod attent anke għall-pridka tal-predikatur qabel. Dan huwa mod li ħafna ninsewh. Il-predikatur pridka ma jagħmilix hekk, imma dejjem tista' tgħinek u tippreparak għas-smigħ tal-kelma. Ħun noti, tista' tieħu noti hemm ukoll evita d-distrazzjonijiet. Waqt li qegħdin hawnhekk hawn ċerti li mit distrazzjoni tidħol ġew moħħkom, tiftakar f'xi ħaġa fuq ix-xogħol, trid warrabhom. Ishom ma safar ġejjin isirqulek, pupp itlaq lem. Itla. All right, jiġifieri mod speċjali wkoll tinkludi is-smigħ u l-messaġġ fit-talb tiegħek. Mhux biss imma diligenza, preparazzjoni u talb, ukoll rajna ħaneżaminaw dak li nisimgħu bl-iskritturi kemm il-darba naħseb smajtu għadi u famuża Berejani li naqraw flatti Pawlu pridkalhom u daw marru biex jiċċekkjaw u jeżaminaw jekk dak li qalx hux minnu jew le. Kemm int kapaċi nistaqsiki, ġifieri tiddixxerni l-verità mill-errur. Kemm int kapaċi ħaġa li tisma' minn hawnhekk, jew minn fuq xi pridka fuq YouTube jew xi post, kemm int kapaċi tagħmel discerniment. Isma' dina biblika, di skritturali di minn fejn ġabha. Ħan iċċekkja għax din qed tinstema' stramba. Di huwa l-mod li għandna nisimgħu l-kelma t'Alla. Billi neżaminaw dak li nisimgħu bl-iskritturi. Jekk xi ħaġa ninstema' stramba tħallihiex għaddejja. Tista' tkun ġdida li jkollok bżonn titgħallimha u tista' tkun xi ħaġa li m'għandek bżonna u trid warrabha u tkun taf billi teżamina l-iskritturi. Mela, nisimgħu tajb ukoll billi nilqgħu il-kelma, nilqgħu il-verità bil-fidi, bl-imħabba, bil-manswetudni, ġifieri anke bl-umiltà u ħeġġa mentali bħala l-kelma t'Alla. Tinsewwix din l-aħwa. Hija l-kelma t'Alla qed tisimgħuha moqrija u pridkata. Mhix il-kelma ta' xi ħadd hekk baxx imma l-kelma t'Alla l-għoli. Ftakru dik. Allura xi l-kelma t'Alla ħajkonna ptit għaliha xew għaliha ħanemnuha għax Alla tagħna mhux Alla giddieb, Alla tagħna huwa Alla li jgħid il-verità, ħanħobbuha u nissottomettu ruħna għaliha. Ukoll biex nisimgħu sew, ħan nimmeditaw fuqha. Edmund Kellamy qal il-pridki bħall-ikel fuq il-mejda. Trid tieklu, imma mhux tiklu biss, trid tomodu u tiddiġerih tajjeb għax jgħid aħjar tisma' pridka waħda u timmedita fuqha milli tisma' 20 pridka mingħajr meditazzjoni. Ġieli smajtu l-Pastor Paul ukoll jgħid disċiplina traskurata fostna din. Sa ftit momenti ftit ġranet ilu kont qed inkellmu x'insemmejtlu il-pridki u smigħ mill-ewwel qalli il-meditazzjoni. Ħasra, m'aħniex qed nimmeditaw, allura m'aħniex qed nibbenefikaw minna. Ekku l-aħwa hija dik l-attitudni mentali li ikollna li timla moħħok bil-verità li smajt, biex imbagħad timxi l-qudiem meta tpoġġiha fil-prattika. L-aħwa mingħajr meditazzjoni m'aħniex ħanimxu l-qudiem. Il-kelma ħatiġi u ħanitilfuha. Bil-meditazzjoni naħsbu nixtarru napplikaw u nagħmlu progress spiritwali. Imqar inħeġġiġkom nara xi wħud tieħdu n-noti tajjeb. Imqar fuq dawk in-noti morru d-dar u waħsbu. Imqar ħsib wieħed kwot waħda mur id-dar u waħseb fuqha. Tara l-għada ħanibda l-ġurnata biha u ħanagħmel talba ħanitlob biha. Daw l-affarijiet ibda bil-ftit imma l-inqas ħu xi ħaġa mill-pridka u medita fuqha. Dawwara f'moħħok u moda għax bekk inti tibbenefikata bil-ħaq mill-kelma. Imbagħad ukoll nibbenefikaw u bifismih tajjeb huwa meta nitħattu dwarha. Din il-prattika prattikament hija non eżistenti fost ħafna minnha. Tali inti wara l-pridka titkellem fuq il-pridka wara s-servizz. Minflok l-aħwa noqogħdu nitkellmu fuq il-futbol, fuq it-tissir, ma nafx innisekwix fuq il-ħwejjeġ, ma nafx titkellmu u fuq ħaġa oħra. Kemm għadna nieqsin minn din il-prattika, minn din id-disciplina li nitkellmu fuq ħwejjeġ spiritwali l-ewwel nett. Li tintaqa' ma' xi ħadd tisma' kif mort il-ġimgħa u kif mort mhux jekk sajjar xi ħaġa tajba, kif mort fil-mixja tiegħek mal-mulej. Kif mort ħabbej obdejtu sibċi diffikultà fit-talb kif insejjer kif insejra qed taqra l-ewwa qajt lura ħanitlob għalik.
jew fuq il-priedka x'laqtek mill-priedka kien hemm xi ħaġa li ma fimx kemm aħna nieqsin minnha. U dan allura jħalli riżultat, konsegwenzi traġiċi ħanajtek fil-ħajja tagħna. Kemm hija importanti l-aħwa illi bejnietna, anzi nista' ngħidilkom illi l-prattika oriġinarjament taf x'kienet illi l-familji, b'mod speċjali intom il-familji li qegħdin hawn, x'kien tmorru d-dar, ir-raġel kien jirrepeti l-priedka lill-familja. Jirrepeti mhux kelma b'kelma. Kien joqgħod attent, jieħu dawk il-punti prinċipali, jerġa' jirrepetihom lill-familja u jitolbu flimkienu. Mhux waħed kapaċi jagħmilha sintendi, imma dawk il-familji li qegħdin hawn ħaġa sabiħa, dawk il-koppji li qegħdin hawn flimkien. Kemm ħaġa sabiħa, x'laqtek, x'ma laqtek, tiddiskuti fuqha. All right? Mela wkoll u fl-aħħar nett ħanaħbuha fi qlubna u nipproduċu l-frott tagħha f'ħajjitna. Ġob jgħid hekk, ma warrabx il-kmandamenti ta' xuftejh, u żejt f'qalbi id-digridi ta' fommu. U f'Salm 117 naqraw hekk. Kelmtek ħbejt f'qalbi sabiex ma nidnibx kontrik. L-idea hi li tos xi ħaġa ta' valur. L-idea anke fil-kliem oriġinali jisek għandek teżor u dat teżor x'tagħmel mhux toħorġu barra fuq il-bankin imma taqbdu u tożżu, tiħossibu, tipproteġih. U anke aħna l-kelma tagħha li naħbuha f'qalbna xi tfisser fil-prattika. Li tipproteġija minn ħsibijiet oħrajn li jiġu anke matul il-ġranet u jneħħu ilek. Minn idejat folos, minn mentalitajiet ta' id-dinja li jmorru kontra dak li smajt. Ożżaħ biha f'qalbek. U wkoll li nipproduċu l-frott tagħha f'ħajjitna. Ngħixu wiex inkella le. All right, nobdux il-Alla inkella le. Inħallu wiex hemm, all right, iżak xi vażun fuq l-iskaffe u nkella naqbdu wiex u napplikawha bħal dak il-melħ li inutli qiegħed hemm, bħal dik il-mistura li inutli u l-pinna li qegħdin hemm biex jagħmlu l-effett xi trid tagħmel toħodhom. Inkella m'intix ħadd fiq, m'intix ħadd tkun mistejqer, hekk il-kelma tagħha applika għax inkella tibqalek inutli fil-ħajja tiegħek. L-aħwa, intom tajdu u sew tagħmlu ta' xi wħud minnkom almenu u sew tagħmlu li aħna l-predikaturi imissa noqogħdu attenti kif nippritkaw vera u jmissna nippritkaw tajjeb dejjem. Ekku. Però intom ukoll tridu toqgħodu attenti kif tisemgħu u tisemgħu tajjeb. Tisemgħu tajjeb u dejjem. Kultant nirċievu kritika aħna nippritkaw, kritika fuq l-pritkar tagħna u nilqawha. Però ma taħsbux li ftit kritika fuq is-smigħ tagħkom hija f'posta. Ma taħsbux li naqa' kritika inti mhux biss tikkritika il-min qed jippriedka ma tikkritika inti wkoll li qed tisma'. Ma nixtiequx tinsew illi jekk xogħolna u nippritkaw tajjeb xogħolkom huwa li tisemgħu u tisemgħu tajjeb. Ma l-aħwa jinħeġġixkom ix-xenqu għall-kelma tagħha. Għajdulu tkellem mulej, kull darba li tiġu hawn, tkellem mulej għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. Tkellem għax għandi bżonn inkun mgħallem. Tkellem għaliex nixtieq nkun igwidat. Tkellem għax neħtieġ il-faraġ. U tkellem mulej għax beħsib li nisma' sew. Jien nipprova nġib eżempji kif nista' nisma' sew. Pereżempju isma' kif persuna li u dilettant li jilab il-da Super 5 jisma' n-numri. Dik l-istennija hekk isma' forsi hekk hawn xi nisa dilettanti tat-tisjir kif mara tisma' riċetta fuq ir-radio li ma tmux timmissja xi ħaġa u jekk timmissja jċemplu u jgħidu isma' l-ġimgħa l-oħra l-biera ħadtek hekk isemgħu. Isemgħu kif xi ħadd appassjonat tal-mużika jisma' il-diska jew il-kantant favorit tiegħu dik l-għaxqa. Jew biex nieħdu eżempju tal-aħħar li għottalina, jisemgħu l-kelma tagħha tafu kif tixurilu kontu tisemgħu dawk il-konferenzi stampa li kienu jagħmlu tal-COVID. Kif kontu tisemgħuhom almenu ma nafx hekk hux kollha, imweħħlin mat-television vera li ma tmorrux titilfu xi ħaġa, ħataraw x'qed jiġri, ħataraw x'inhu mitlub minnkom u x'ħataraw dak li hu mitlub minnkom kif ħatgħixuh bleżat. Hekk isemgħu l-kelma tagħha l-aħwa.
U nagħlaq b'ġrajja li Spurgeon, il-fammuż predikatur, kien irrakkonta. Darba qal, ġiet waħda fuqu, xieħa. U qaltlu dwar ċertu predikatur, qaltlu pastor, qaltlu l-ħadd li għadda, smajtu tajjeb tal-dak. U Spurgeon jikteb, ekku, dil-mara ma qaltlix kif predika, qaltli kif semat. U jgħid dan hu l-punt maġġuri u primarju ta' kollox. Issemgħu. Attenti kif tisemgħu biex tisemgħu s-sema. Amen.